L-ewwel kelliem kien il-Ministru George Pulicino. Il-Ministru Pulicino beda b'attakk fit-tul fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat, imbagħad dar biex ifaħħar lill-gvern tiegħu fl-oqsma kollha ta' tmexxija. Ammetta iżda li pajjiżna jaf qiegħed qrib ħafna ta' elezzjoni ġenerali. Possibilment ninsabu lejlet elezzjoni. Semmowu b'wiċċna minn quddiem għand il-poplu nitolbuh iġeddet il-fiduċja li tagħna fl-aħħar elezzjoni. L-għada l-backbencher nazzjonalista Robert Arrigo attakka l-infiq f'ċerimonji u festini għal ftuħ tal-proġetti. George Pulicino qal li dawn l-attivitajiet isiru bil-barka tal-Prim Ministru. Kull proġett li għamilna, id-deċiżjoni kienet dejjem li n-nies ikunu parteċipi fl-attivitajiet fejn il-Prim Ministru jinawgura il-proġetti. L-attivitajiet saru dejjem biftehim u bil-kollaborazzjoni tal-uffiċċju tiegħu. Fit-tmiem l-intervent tiegħu Pulicino ddikjara li jekk il-Gvern mhux ser jitħalla jibqa' jaħdem ser imur quddiem il-poplu. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina qalet li pajjiżi normali jitolbu vot ta' sfiduċja meta l-pajjiż ikun għaddej minn kriżi u għalhekk ma tistax tifhem għal l-Oppożizzjoni resqet dan il-vot. Saħqet li pajjiżna diġà jinsab f'election mode. Ċensu Gallia wkoll kompla bl-attakki fuq il-kap tal-Oppożizzjoni u fuq il-Partit Laburista. Qal il-Partit Nazzjonalista huwa dejjem miftuħ għal kritika interna, iżda meta l-Gvern jiddeċiedi differenti minn dak li jkunu qalu id-deputati internament, dan ikun sar fl-interess nazzjonali. Ftaħar bil-ħidma tal-Gvern u qal li l-ebda kumitat ma jbiddel coach illi jkun qiegħed jirbaħ. Il-bieraħ fl-għaxija l-Onorevoli Robert Arrigo qal u għamel referenza għal futbol u għal coaches u affarijiet bħal dawn. L-ebda kumitat ma jneħħi l-coach li qed jirbaħ, Mr. Speaker. Mario Gallia beda billi semma ċajta li qal lil Franco De Bono qabel ma beda jitkellem. Kusma Franco, dik li għatlek tal-missjoni insija, għatlu li ma tmux titwebbel l-issir qaddis issa u tibda titlob għar-reżenja tal-Papa. Qal il-Partit Nazzjonalista jiddefendi dejjem id-dritt tad-deputati tiegħu illi jgħidu dak li jridu. Qal li mhux vera li l-Gvern qiegħed joħloq l-instabilità, iżda kien il-kap tal-Oppożizzjoni li ħoloq l-instabilità meta ma ġiex mill-ewwel fil-Parlament Malti wara li laħaq kap tal-Partit Laburista. Għadda mbagħad biex ifaħħar lill Prim Ministru Lorenz Gonzi u qal li dan qed jagħmel suċċess kbir peress li anke jessemma fil-House of Commons. Tkellem ukoll il-Ministru l-ġdid Jason Azzopardi illi ripeta kelma b'kelma dak kollu li qal il-bieraħ filgħaxija fuq ix-xandir tal-Istat. Irrepeta li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet għenet lill-Gvern ta' Alfred Sant ta' 98, iżda ftit ta' sekondi wara qal li dik l-istess Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern. L-unika ħaġa ġdida li qal Jason Azzopardi kien il qabbel il-laqgħa ġenerali annwali tal-Partit Laburista ma' laqgħa tal-Kumitat tal-Banda. Fl-aħħar nett huwa beda jaqra t-titli tal-Gazzetti Internazzjonali ta' dawn l-aħħar jiem.